Min abbuża u min seraq għandu jaffaċċja ġustizzja. Eksostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li saret ftit momenti wara li l-qorti deċidiet li tannulla il-ftehim ta' 3 sptarijiet fejn qalet il-kuntratt kien fraudolenti fuq 3 raġunijiet. Robert Abela qiegħed imexxi gvern korrott u frodist. Il-qorti llum tat raġun lill-oppożizzjoni li ilha mill-bidu nett sa mill-2015 tisħaq li l-kuntratti tal-isptarijiet tal-poplu huma korrotti. Illum, grazzi għal Adrian Delija li meta kien kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni fetaħ din il-kawża u mexxija biex illum kellna verdett u allura tagħna raġun. Li ma kienx għall-oppożizzjoni, il-poplu kien se jibqa' jinsteraq il-miljuni tal-miljuni. Bernard Grech qal li l-gvern ta' Robert Abela baqa' jiddefendi lil korrotti u lil frodisti u llum l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tibqa' hemm għall-poplu Malti Wawċi sabiex toħroġ il-verità kollha. Se nkunu qegħdin inkomplu bħall-oppożizzjoni sħiħa u b'saħħitha, nkunu hemm għall-poplu Malti u Wawċi. Għaliex il-poplu Malti u Wawċi għandu bżonn partit illum qiegħed fl-oppożizzjoni illi jibqa' ikun il-vuċi tiegħu u jaħdem għalih u mhux għall-interessi ta' ħaddieħor kif jagħmel Robert Abela u kif jagħmlu sħabu. Id-deputat Adrian Delija min-naħa tiegħu qal illum rebħet Malta rebħet il-ġustizzja u saħaq li b'dak li llum ħareġ mill-qorti inkitbet storja legali li se tibqa' tkun irrakkuntata għal ġenerazzjonijiet futuri, storja legali fejn ħareġ is-serq sfaċċat fuq il-poplu minn kuntratt korrott li firma l-Gvern Laburista. Illum rebħet Malta. Ma rebaħx jien, ma rebaħx partit politiku. Illum rebħet Malta. Għalfej rebħet Malta? Għax int rebħet kawża ġewwa qorti? Għax illum rebħet il-ġustizzja kontra inġustizzja. U ntrebħet il-ġustizzja mhux b'kombinazzjoni, mhux biftit, mhux b'mingħajr sagrifiċċju, imma kontra inġustizzja illi kienet qed tifni lil dan il-poplu u li għalija kienet iħallsu n-nies, mhux il-gvern, imma n-nies. Adrian Delija qal illum rebaħ iż-żgħir, rebaħ iċ-ċittadin dak li ħallas it-taxxa u għatenna li llum rebħet il-verità kontra l-gideb u l-qerq li ppruvaw jagħmlu qamat fuq għajnejn il-poplu Malti Wawċi. Id-deputat Stephen Spiteri min-naħa tiegħu qal illum rebħet is-saħħa Maltija għax il-poplu rebaħ lura sptarijiet li kienu misruqa minn idejh. Irridu naraw il-qasam u s-servizzi tas-saħħa iva l-investiment fihom mit-taxxi tal-poplu Malti u Wawċi mit-taxxi tagħna ikunu qegħdin jiġu investiti sabiex naraw kwalità ta' ħajja aħjar lill-pazjenti tagħna, lill-familjari tagħhom u bekk nkunu nistgħu tassew ngħidu li qed niggarantixxu kwalità ta' saħħa lill-poplu Malti u Wawċi kif jixraqlu. Stephen Spiteri saħaq li deċiżjoni bħal din issa se tkun qed tneħħi kuntratt li kien qed iberbaq flus il-poplu Malti Wawċi fejn dan il-flus setgħu intefqu b'mod aħjar biex ma jkunux posposti l-operazzjonijiet, biex ma jkunniex mediċina out of stock, biex il-ħaddiema tas-saħħa jingħataw ir-riżorsi kollha meħtieġa biex is-settur tas-saħħa f'Malta ikompli jittejjeb.